Nerik Mizzi, il-persuna li stinka u ħares li Malta bħala nazzjon. Nerik Mizzi, il-ġgant politiku, il-patriot li ġi eżiljat minħabba l-prinċipji tiegħu, il-politiku li ħab lill-pajjiżu u għamel sagrifiċċji politiċi kbar għall-pajjiżu kien sod f'dak li jemmen u ma kien ibeżżaw xejn. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia meta tnejn fil-għaxija kien qed jindirizza attività organizzata mill-Fondazzjoni f'ġieħ Fortunato u Nerik Mizzi fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista bħala parti mill-festi tal-Indipendenza. Adrian D'Elia spjega kif il-viżjoni ta' Fortunato Mizzi segwita minn dik ta' ibnu Nerik Mizzi fissret rivoluzzjoni li waslet għal evoluzzjoni ta' bidliet soċjali u kulturali importanti ħafna fis-soċjetà tagħna. Fortunato u Nerik Mizzi poġġew il-pedamenti tal-Partit Nazzjonalista li mal-milja ta' snin kien protagonista ewlieni fil-ħolqien ta' Malta ġdida u demokratika. Adrian D'Elia saħaq li huwa importanti li nħarsu l-legat li ħallewna Fortunato u Nerik Mizzi iżda li nkomplu bħala partit ngħixu l-valuri li għaddewna l-fundaturi tagħna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li d-demokrazija u l-libertà jeħtieġu ħarsin kontinwu dan għaliex qed jiġu wkoll imminati minn korruzzjoni istituzzjonalizzata. Għalhekk huwa importanti li maqudin flimkien inkomplu naħdmu għall-ġid ta' pajjiżna. Adrian D'Elia temm jgħid li għandna obbligu li fit-twettiq tal-ħidma politika tagħna ngħixu kuljum il-valuri u l-prinċipji li xetlu Fortunato u Nerik Mizzi. Dan nagħmluh permezz ta' Partit Nazzjonalista mġeddet u msaħħaħ. Min-naħa tiegħu Richard Muscat, segretarju tal-Fondazzjoni Fortunato u Nerik Mizzi, saħaq li din il-wirja tfakkar parti mill-istorja tal-Partit Nazzjonalista. Wirja li qed isservi wkoll biex tiġi onorata il-memorja ta' Fortunato Mizzi u ta' ibnu Nerik Mizzi. Matul ħajjithom huma taw servizz ta' ġenerożità lejn Malta. Il-wirja tikkonsisti f'kolluzzjoni li tinkludi dokumenti sinifikattivi pjuttost antiki fosthom itri, oġġetti, memorabilja u ritratti b'rabta mal-ħajja ta' Nerik u Fortunato Mizzi.